Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis ħut inġbarna hawnhekk għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika fir-rabaħat matul ir-Randan. Il-liturġija tal-kelma tal-lum tkellemna permezz ta' parabola, waħda mill-aktar paraboli importanti fil-Vanġelu, parabola tal-Iben il-ħali. Jiena wkoll ħobb ngħidilha il-parabola tal-Missier il-ħali, għax dan il-Missier li jagħmel minn kollox għal dawn iż-żewġ uliedu biex jarhom lura f'daru. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija ejjew nirrikonoxxu ħtijietna, ninġabru ftit, ninsew dak kollu li ħallejna mbarra biex niltaqgħu ma' Ġesu b'mod xieraq. U disa tal-lum ser nagħmluha b'suffraġġju għar-Roħ Leli u Petra Muscat. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna l-tijiet tagħna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inti b'mod tal-għaġeb terġa' tħabbeb miegħek lill-bniedem permezz tal-verb tiegħek, għamel l-poplu Nisrani jitħejjab b'qima kbira u fidi mħeġġa biex jiċċelebra l-festa solenni tal-Għid. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li Alla miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Il-poplu tal-Alla jidħol fl-art imwiegħda u jiċċelebra l-Għid. Qari mill-ktieb ta' Ġoswe. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Ġoswe: Illum jien neħejtilkom minn fuqkom l-għajb tal-Eġittu. Ulied Iżrael waqfu l-kamp tagħhom f'Gilgal. Hemm fil-witat ta' Ġeriko għamlu l-għid fil-għaxija tal-14 tax-xahar. U sewwa l-għada tal-għid huma kielu mill-frott tal-art, ħobż għażmu u qamħ inkaljat. Minn dakinhar wara li kielu mill-frott tal-art, il-manna waqfet. Ulied Iżrael ma kellhomx aktar manna, imma minn dik is-sena bdew jieklu mill-li tagħtihom l-art ta' Kanan. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien duqu taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ngħidu flimkien duqu taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej, tifiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Ngħidu flimkien duqu taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u iġibni, minn kull biża' tiegħi ħelisni. Ngħidu flimkien duqu taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħarsu lejh u jiddi bil-feħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejaq tiegħu kollha ħelsu. Ngħidu flimkien duqu taraw kemm hu tajjeb il-mulej. It-tieni qari. Alla ħabibna miegħu innifsu permezz ta' Kristu. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Korintin. Ħuti, meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid, il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Kollox ġej minn Alla li ħabbibna miegħu innifsu permezz ta' Kristu u tagħna l-ministeru ta' din il-ħbiberija tal-bnedmin ma' Alla. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu bla ma qatt iżomm il-kont ta' dnubietom u fdalna l-ministeru ta' din il-ħbiberija. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla.
jogħġobkom inqumu bl-Iqfa l-Evanġelu. Ħanqumu murant missieri u ngħidlu, Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Gloria u tifir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-pubblikani u l-midinbejn kienu jersqu biħġarhom lejn Ġesu biex jisimgħuh. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemgmu u jgħidu nies midinba jilqa' għandu dan u jiekol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabbola. Kien hemm raġel li kellu żewġ tuliet li żar qal lill-missieru, Missier, agħtini s-sem li jmiss lili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kienux għaddew iż-ġranet meta iż-żejr sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbiet u hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajja imtajra. Meta ħela kull ma kellu fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn u mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li bagħtu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Imbagħad ħadd ma kien jira l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla zaqqum qar bil-ħarrub li kienu jieklu l-ħnieżer, imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu qal kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xeba u jien qiegħed hawn immut bil-ġuħ. Ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu Missier dniebt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jissoqlix iżjed nissejjaħ ibnek, żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Qam u telaq għand missieru. Iżda kif kien għadu fil-bogħod missieru lemħu tħassru u bġirja waħda mar inxteħet fuqhom u biesu. It-tifel qallu Missier dniebt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jissoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Iżda missieru qal l-qaddejja tiegħu Isaw, ġibulu libsa u xeddu ilu, libsu ħiċ-ċurkett f'sebgħu u s-sandli f'riġlejh. Ġibu l-oġel imsemmen u oqtluh, ħaniklu u nagħmlu festa. X'dan ibni kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u instab u għamlu festa. Mela ibnu l-kbir kien l-għalqa u għaw rieġa lura kif wasal qrib id-dar sa maddaq u sfejn. Sejjaħ wieħed mill-qadejja u staqsih dak x'kien. Dak qallu hawn hug u missierek qatillu l-oġel imsemmen għax reġa' kisbu qawwi u sħiħ. U inkorla u ma rridx jidħol ġewwa. Iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Iżda hu qal il-missieru ara, ilni dawn is-snin kollha naqdejk, kelmtek qatt ma ksirtielek u kieku qatt tajtni ġidi lili biex nagħmel ikla u nifraħ ma' sħabi. Bad jiġi dan ibnek li balalek ġidek man nisa żienja u lilu toqtollu l-oġel imsemmen. Qallu missieru, ibni, inti dejjem miegħi u kull ma huwa tiegħi huwa tiegħek. Imma kien meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu għax dan hu kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u instab. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelu nitnaqsu mill-nabirna. Mija f'kemm il-darba qrajnija din il-parabbola u jien kull meta naqra dejjem insib aktar sabiħ fija, sabiħ f'liema sens, naraf aktar min hu il-missier tagħna. Dan huwa l-kapitlu 15 tal-Vanġelu ta' San Luqa. F'dan il-kapitlu għandna 3 paraboli. L-ewwel parabbola tar-raj li jitlef naġa jew taħrablu minn ġal-maqjel u jmur ifittixa. Ġifieri din ħarġet barra. U t-tieni parabbola hija dik li l-mara li tilfet dik it-trakma ġo dar stess. Ġieli titlef xi ħaġa d-dar
u tkun importanti u tfittixa l-avra taf li qiegħda fid-dar, imma tfittixa. U din il-parabola l-aħħar parabola li Ġesu li qrajna llum. Issa din il-parabola tiġbor fiha l-ewwel żewġ paraboli. Għax aħna naħsbu li din hija parabola dwar l-iben il-ħali, iż-żejr, però hija parabola dwar żewġ taħwa, ovvjament il-missier. Żewġ taħwa u iż-żejr kif smajtu, jaf kemm il-darba smajtuha, ġifieri dawn it-tnejn żbaljaw. Wieħed infiret minn ma missieru fiżikament u l-ieħor kien ġo dar missieru u mifrut minnu għax kien għadu ma fehmux. Kien għadu ma fehmux il-missier, kien għadu ma fehmx l-imħabba tal-missier. U dan it-tieni wieħed nistgħu nkunu aħna. Nkunu fil-Knisja, immorru l-Knisja u ma għadna ma skoprejniex l-imħabba tal-Alla. Imma ħnibdew narawhom wieħed. Mela dan l-ewwel wieħed jitlob il-missieru is-sem tal-wirt. Il-wirt meta noħduh aħna tal-ġenituri, mhux meta jmutu. Meta jmutu tieħdu l-wirt. Dan it-tifel iż-żejr il-missieru x'kien qed jgħidlu. Pa, tini semi għax inti għalija mejjed ma teżistix aktar. Hekk qallu tal il-missieru meta qallu tini l-wirt, ma rridx nibqa' miegħek ġo darek, tini semi ħanitlaq il-bogħod għax ma rridx naf bik aktar. Issa il-wirt fi żmien il-Lut kien hemm fil-liġi tal-Levitiku, il-Levitiku huwa l-ktib tal-liġi tal-Lut. Eżatt kif jinqasam, il-kbir kien jieħu 2/3 u iż-żgħir 1/3. Dan il-missier li tkellu qalb kbir ammens li hu l-missier tagħna kien jaf li dan it-tifel kellu jgħaddi jitbiet minnu biex jikber. Però qed jieħu riskju kell il-missier ta' ġifieri qed jieħu riskju li t-tifel ma jerġax lura. U mhux biss taħ is-sem tiegħu il-1/3 imma taħ nofs ġidu ta' ġifieri dan missieru jaf kemm ħadem għalih. Aħna naħseb kieku l-ġenituri tagħna jħallulna il-wirt x'nippruvaw nagħmlu? Nirdoppjaw u ngħidu grazzi lill-missierna talli tajtna u ħdimt għalina. Dan mhux hekk, dan mar berbqu f'pajjiż il-bogħod u ma berbqux f'affarijiet tajbin ta'. Ġifieri dan missieru mhux talli taħ kemm kien ħaqqu, taħ in-nofs u ħalleh jagħmel li jrid bih u telaq. Ovvjament, kif smajna fil-parabola, dal-flus mhumiex eterni la ma investihomx, għax aħna edna ma tinvestix il-flus li ħallulek il-ġenituri u tonfoqhom ma jibqalek xejn fl-aħħar u sab ruħu fil-bżonn jgħidilna l-Vanġelu. U spiċċa jira l-żieqes issa l-qasqus anki għalina. Il-Lut laqas biss jikluh, l-qasqus huwa jirrappreżenta l-ħama tal-ħama. Jifieri l-Vanġelu qed jgħidilna, Ġesu qed jgħidilna waqa' fl-aktar ħama li ma jistax jaq iktar bniedem. Il-qasqus fil-ħmieġ xtaq kieku jiddobba magħhom jgħidilna l-Vanġelu laqqas mar nixxielu, imbagħad iħoss xi ħaġa f'qalbu. Iħoss xi ħaġa f'qalbu. Da qed ngħidu għax aħna kollna ngħaddu minnha dil ħaġa kollha ngħaddu minnha, nitbedu minn Alla. Imma raw xi mħabba kbira tal-missieru kollu li ħanejt iftakruh tajjeb għax il-qudiem naraw dan ma kellux propju indiema dan it-tifel. Dan it-tifel iż-żgħir mhux għax iddispjaċih, mhux għax weġġa lill-missieru, mhux għax qal missier miskin kemm ħadem għal dawk il-flus tajjartomlu min jaf kemm qed ibati għax tlaqtlu mid-dar għax għax bida jħoss il-ġuħ qed jaħseb fih innifsu. Meta qal issa jiena kien murant missieri ma jkollix niekol. Ġifieri wara li berba' il-flus u siemu u iktar minn siemu qed jarġa' japprofitta, ħajprova jarġa' japprofitta mill-ġejt ta' missieru. Immorru niekol għalmenu u beda jsib l-iskużi kif ħanejdlu. Għalmenu nkun seftur. Issa raw il-missier xi mħabba kellu. Talli mhux talli
nisieħ bħalma t-tifel nisa lil missieru minn qalbu kien ħareġ missieru, tant kien ħareġ missieru li ma ddispjaċeħx li weġġa lil missieru. Il-missier kien qed jistennieh. Dan ifisser li aħna fil-qalb tal-missier nagħmlu x'nagħmlu jibqa' jħobbna. Jibqa' jħobbna u jistennina għal-qrar speċjalment, jistennina nagħmlu x'nagħmlu. U jmur u laqqas jilħaq jarah, mhux talli stenneħ fil-bieb u għajat xi għajta miegħu qalu issa ġejt għax qed tħoss il-ġuħ, issa qis li taħdem u tpatti għal dak l-infaqt. Mhux talli ma qallux hekk, talli niżel jiġri iltaqa' miegħu f'nofs it-triq u għanqu. U biesu jgħidilna l-Vanġelu, tafu ġifieri għanqu biesu? Bies u għandna id-dnubiet tagħna. Laqqas taħ ċans li t-tifel jispjegalu. Ħafirlu li ġa. It-tifel kien għadu ma qallu xejn dak il-ħin. Araw Alla l-imħabba tal-missier lejna kemm kbira. Alla ma jħobbniex għax għamilna ndiema perfetta, għax jiddispjaċina li offendejnieh. Alla jaħfrilna anke jekk ma għamilniex ndiema perfetta. Araw il-kobor tal-imħabba tal-missier. Kieku jien kont missieru dan kont ngħidlu issa ħej, aħdem, ibda ħallas ċertu persentaġġ mill-flus li taqla biex terġa' tpatti għal dak kollu li għamilt. Ġesu mhux hekk jagħmel magħna l-missier. Jaħfrilna dnubietna, nkunu għadna laqqas biss tlabnieh maħfra. Kif qalbi nħoss li għandi mmur inqer, Alla ġa ħafrilli. Għax li hemm l-indiema. Għalkemm ma kienx indiema perfetta, għax ma dispeċeħx li weġġa lill-missier u dispeċeħ li ħajibqa' bil-ġuħ. U jagħmel 3 affarijiet dan il-missier ma' dan it-tifel, hemm ħafna xtejtim u mhux ħandewwimkom. 3 affarijiet ħanejdhom fil-qosor. Ilibsu l-libsa tal-Magħmudija. Jagħtih iċ-ċurkett, il-griżma. Ilibsu s-sandli, sar ibnu issa. Ħafirlu, għax minn ma jilbis is-sandli jkun serv. Is-servi kienu jiġru ħafjin. Libsu s-sandli, rikonċiljazzjoni. U jistidnu għall-ikla l-Ewkaristija. Fuq dan tista' tagħmel pritka oħra, ma jħan jaqaf hemm biex nirriflettu fuqhom dawn l-affarijiet. Ħan niġu għat-tifel il-kbir. Għax aħna dan naħsbu u intu raġun, jiena tajtu raġun, meta kont naqra l-ewwel darba dil-parabla għandu raġun jirrabja. Dat tifel kien irrabjat mhux dak il-ħin ta'. Mhux dak il-ħin kien irrabjat, kien ilu rrabjat għal missieru. L-ewwel qed irrabjat kif missieri jagħmelek lil-ħoħ lil-ħija wara li jagħmlu daqshekk kemm nagħmlu aħna din Alla. Iwa dak l-iktar bniedem li minn barra għax ma rridux niġġudikaw jidher li jagħmel ħsara u ħażejn. Ma joqtlux ma jibatlu xi ħaġa, jaf kemm ngħiduha. Iwa da il-ħażejn jgħix. Għalhekk kien irrabjat, dat tifel kien ilu rrabjat minn telaq aħuh. U żvoga x'immissier xi ma daħalx missieru anke dan l-att tal-missier li ħareġ għalih ta' ħareġ ifittxu il-Vanġelu jidilna niżel qudiemu jitolbu. U t-tifel sploda dak id-dwejjaq li kellu ta' kemm kien ilu telaq aħuh. Għallu jien nitantaw inservejk u naqdejk qatt ma tajtni jaqqas naġa jew moża biex nifraħ ma' sħabi. Araw kemm ma kienx fehmu lill-missieru. Araw kemm jiġrilna hekk aħna. Aħna nippretendu li l-imħabba t'Alla nixtruha b'dak li nagħmlu. Ħammur il-quddies, ħalli lil Alla almenu xi nimmut, ngħidlu almenu smajt il-quddies. L-imħabba t'Alla ma nixtruhiex, Alla jħobbna u daqshekk ma jinteressanix, ma jinteressax. Jinteressa f'dak is-sens. Pjuttost jien niġi l-Knisja għax naf li Alla jħobbni. Għalhekk meta niġi l-Knisja nitfi l-mobile noqgħod attenta x'in ġej niltaqa' ma' min iħobbni. Jekk jien ġejt il-Knisja biex noqgħod hemm, ħalli l-qassis jgħid ma nieħux sehem u norġ niġri l-barra, għadni ma fimt xejn mill-imħabba t'Alla. Jien ġejt il-Knisja, jien ġejt inqaddes dalgħodu mhux biex nagħti servizz biss, imma biex niltaqa' m'Alla fl-Ewkaristija. Dan it-tifel kien fid-dar ta' missieru għadu ma fehmx l-imħabba ta' missieru. U missieru qalu kull ma għandi jiena mhux tiegħek. Hemm bżonn nissaqsini biex tagħmel festa ma' ħutek ma' sħabek. Aqbad waqtol.
U l-tifel kien irrabjat. U s-serf kompla irvellaħ, għax qallu, ġett ġeħok. Ma qallux qed jagħmellek festa, qed jagħmlu festa. Qallu qatillu l-oġel li msemmen, se l-oġel li msemmen kienu jżommu għal xi festa. Forsi kien qed isemnu ħoħ stess għat-tiċ tiegħu. Jgħidlek dan insemnu dal-barrej biex meta nagħmel it-tiċ ikolli festa kbira. Qallu biex jaħarqu s-serf liħor qallu qatillu l-barri l-kbir. U iktar irvilla l-missieru. Mjaf kemm nagħmlu aħna din. Araw dan il-missier ximħabba kellu lejn uliedu. Ximħabba kellu lejn uliedu illi ta' kollox għal dawn l-ulied. U nieqaf hawn bl-aħħar mistoqsija. Dan it-tifel il-Vanġelu, it-tifel il-kbir ma jildinniex daħal xew li għal-festa. Ma jildinniex fi kliem ieħor arx, resaqx għas-sagrament tal-qrar. Jista' jgħaddi r-randan u ma nersqux li s-sagrament tal-qrar. Tinsewx li Alla jaħfer id-dnubiet kollha, m'hemmx dnub illi ma jinħafirx. U mhux is-saċerdot jaħfirlek is-saċerdot huwa l-mezz. U Alla li jaħfirlek. Aħna ngħidu jien naħfirlek dnubietek, la fisem l-isqof, la fisem il-Papa, u laqqas fisem Vince Pavia, jien naħfirlek dnubietek fl-isem tal-missier għax hu miet għalina mhux aħna. U dan hu s-sabeħ. Dat tifel ma nafux daħalx, il-Vanġelu jħallinek, Ġesu jħallijek il-parabola. Ħaħallija fidejkom din issa. Jien ngħidilkom biss jekk jiġi randan u għandna bżonn inqerru ers u lejn is-sagrament tal-qrar. Il-missier iħobbna b'imħabba tal-ġenn u dejjem jistennina. Ġa maħfurin id-dnubiet tagħkom, id-dnubiet tiegħi ġa maħfurin, għax ġa miet għalina. Spetta għalina li mmorru u nirranġaw l-affarijiet. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Nuqmu bil-wiefa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmejn u għall-fidwa tagħna u għall-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kotba mqazza u tal-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. U Jeżis, Alla ħabbibna miegħu permezz ta' ibnu. Nitolbu ngħidulu ħen għall-poplu tiegħek mulej. Ħen għall-poplu tiegħek mulej. Nitolbu għall-Knisja biex tkompli tkun strument li twassal il-maħfra u l-ħniena ta' Alla lil kull bniedem. Nitolbu għall-Papa Franġisku biex il-vjaġġ li ser jagħmel fostna jiservi biex niltaqgħu mal-imħabba tal-missier u ngħixu taħwa flimkien. Nitolbu ħenna għall-poplu tiegħek mulej. Tolbu għal-mexxejja tal-ġnus sabiex jaħdmu ħalli tinsab soluzzjoni għal waqfien mill-gwerra fl-Ukranja biex il-popli jgħixu fis-sliem. Nitolbu ħenna għall-poplu tiegħek mulej. Tolbu għalina l-koll biex niskopru l-valur tas-sakrament tal-maħfra. Nitolbu ħen għall-poplu tiegħek mulej. U minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu nitolbu l-mulej biex iqawwi l-familji tagħna f'imħabbithom u jagħmel li l-morda u dawk li jduru bihom isibu kull faraġ fih. Nitolbu ħenna l-poplu tiegħek mulej. U Alla inti għani fil-ħniena għatina li nħossu fuqna l-ħarsa ta' mħabbtek sabiex ngħixu dejjem fi mħabba tiegħek u ta' bejnietna bi Kristu Sidna.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Bil-ferħ ta' qalbna mulej nofrulek is-sakrifiċċju tal-fidwa ta' dejjem. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk il-grazzja li nqimuh f'fidi sħiħa u nofrulek kif jixraq għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Siedna. U bil-misteru tal-inkarnazzjoni tiegħu wassal għad-dawl il-fidi tal-bnedmin li kienu mixja fid-dlam u għalina nitwieldu fil-jasar għadin tad-dinja kiseb il-grazzja li nkunu wlied adottivi ta' Alla bil-ħasejl ta' twelid ġdid fil-Magħmudija. Għalhekk il-ħejja kollha fis-sema u fl-art jgħannulek qima kbira, għanja ġdida u aħna mal-tajja kollha tal-anġli tas-sema inxandru intennu bla jeda Qaddejs, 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 mlej Alla tal-eżerċiti, smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewit. Qaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata b'xmrajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kollu wara l-iklam ħal-kalċi reġerat il-ħajr ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu biex xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja. L-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna illum b'mod partikulari nitolbu għal Ruħ Leli u Petra Muscat li għalihom qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Għadna kif rajna kemm ħobbna dan il-missier tagħna li dejjem jistennina. Għalhekk bil-qalb jew ngħidu t-talba li għallimni bnu stess, it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek
ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, naħlilkom islim natikom islim tiegħek, la tħarix leħtijietna, iżda ħares lej il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jinti trid fija, li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom, paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf Talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisna ħajja ta' dejjem.
Nadurawk o Ġesu nberkuk. Nadurawk o Ġesu nberkuk. Nadurawk o Ġesu nberkuk. Nitolbu. U Alla inti ddawwal il-kull bniedem li jiġi fid-dinja bid-dawl dawwal il-qlub tagħna bid-dija tal-grazzja tiegħek biex dejjem nħobbuk tassew u nżommu bla qiegħda ħsibijietna f'dak biss li jixraq u jogħġob lilek. Bi Kristu Siedna. Għandna xi avviżi minħabba żjara tal-Papa sejjer isir xi tibdil fil-ħinijiet tal-quddies fis-santwarju minn nhar l-Erbgħa fil-għaxija 30 ta' Marzu sas-Sibt 2 ta' April m'hawnx se jsir quddies fis-santwarju. F'dawn il-jiem is-santwarju jkun għaddej xogħol intensiv ta' preparazzjoni għalhekk is-santwarju ikun miftuħ biss għat-tal personali u mhux għal gruppi. Il-quddies tal-Ħadd 3 ta' April, ġifier ta' bħallum ġimgħa, ikun hekk fis-6:15 u fit-8:30. Fl-10:15 kulħadd isegwi fuq TVM il-quddiesa tal-Papa Franġisk minn fuq il-Fossus tal-Furjana. Fil-5 jkun hawn quddiesa oħra fis-santwarju. Nilqgħu lill-Papa Franġisku matul it-triq miħdejn l-iskola sekondarja tar-Rabat sa Tapinu, residenti ta' kull raħal huma mistiedna jinġabru fit-toroq kif hu indikat fuq il-fuljet li tqassam fid-djar. Se jkun hemm servizz ta' park and ride għal dawk li jridu jaslu fit-triq Tapinu u jsellmu lill-Papa u jsegwu ċelebrazzjoni minn hemmhekk. Nistiednu lil kulħadd itella l-bandiera u jżejjen il-galleriji. Għal aktar dettalji jaraw il-fuljet li tqassam. Dawk il-persuni li bukjaw siġġu għażjara tal-Papa f'Tapinu fil-jiem li ġejjin se jirċievu l-biljetti tagħhom fuq l-email address li jipprovdew meta inkitbu. Il-biljett se jirċievuh anke min kien fuq il-waiting list. Jista' jkun li l-email tmur mal-junk mail jew spam fittxuha dejjem. Fuq il-biljetti se jkun hemm l-informazzjoni kollha meħtieġa inkluża informazzjoni dwar it-trasport li se jkun provdut għal dawk li għandhom il-biljetti. Illum minħabba xogħlijiet marbutin ma' żjara tal-Papa, is-santwarju jiftaħ fl-4 ta' filgħaxija u mhux fis-1:30. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Min qalbi nawguralkom il-ġurnata tajba.